Ramon, tista' tgħid ħu paċenza x'inti tibissi jimporta kula jent il-ġobon. Dammi ġobon biss. E anki inta tiekol, ta' fridu tagħmlu din issa. Tanni ferma he. Issa ntikhom waħda kul, issa għatik. Ma ħares dak minnu ma x'fim sew l-ewwel. Daw Deceduti, il-mejtin Deceduti li jgħixu fil-blokka tagħkom. Ramzi, judging by your IQ, ti provax għan għajlek. Oh, għajma. Vera, vera, għajdula jentom li vera. Vero, ta. Għodik biex iġbet il-nis? Iktar jgħom jettemnuwa? Vera, vera, ġibna l-mister Emma. Ma għajlek, xinuk, frik il-like Don Amelia, għan? Izgura, xieja Don Amelia, għan għandek ma' dak tal-band naħseb ġili rajtu. Jina nka, jina għandi jizin hossili. Ma nafx fejk. Ġili ġit ta' għalek ma' għadda rajtu. Għandek bżom psikologu Gladys. Għandek bżom psikologu. Naħseb li għandek psikologu Gladys, ġara. Naħseb transplant għandha bżon mela. Ta' kemmu xon. Ma tabulek naqsamlek ma! Ej, jammara fejmu, jammara għantum. Ej, jammara għantum. Ej, jammara għantum. Ej, jammara għantum. Ma zidax. Kemma toġobnix? No. Ġobbin! Ej, jahan komplu. Komplu daħħa. Fidejk t-tiprofa t-iġi Ramona, right? Għandkom minuta u nofsin tomu kodi tamlu iktar minn tminja għamlu il-Deceduti iktar minn tminja. Tlaqna bil-malup, tlaqna, tista tibda. Look, I'm not على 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 Look, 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 Lu għam laqqa bil-laqqa laqqa għal-ħala. Li għala u għala bil-laqqa l-ġorġ reġa ġemal-gadġa mal-ġgan. Tapetiku, tapetiku. Patri minn Napli mar-Kapri għal-Papri. Mela f'Napli menx papri. Biex patri minn Napli mar-Kapri għal-Papri. Għara t-tanni għat-taqli għat-taħri imarru għat-tim tal-umani! Wow, Mario! Mela, it-tim tal-umani telaw għal 25 punt fil-waqt li d-Deceduti għedin b'5 punti. U issa tajjeb li għax l-ewwel ritmu għalli kellin, ħanajdu la xi erba' dati ta' żmien. Tkellim għall-Midonja jekk. Lill-Midonja mistina għax tajjeb u l-ewwel ħaġa najjeb ngħidu llum id-disa'. Mario, rispett! Minn ukbar minnek! Mamwazel, le bil-Franċiż, sinjorita jew. Spanjola jew. Bil-Franċiż, sinjorita. Le, bil-Spanjol, sinjora. Bil-Franċiż, sinjorita. Bil-Franċiż, sinjorita. L-Spanjol, skuża. Ek, mela. Mela, l-lum id-disa ta' Jannar hija d-disa ġurnata ta' s-sena, għall-aħħar ta' s-sena fadal 356 ġurnata. Bħallum id-disa ta' Jannar fl-1431 bdew il-gwerer ta' li kienet qed tmexxi Giovanna d'Arco. Niftakar jiena. Gwerer. Niftakar. Li wasluha biex imbagħad ħarquha ħajja. Kontafa. Kontafa? Le, rajt fi, għax dik qabli ġiet. Fid-disa ta' Jannar ukoll fl-1610 f'Malta beda l-proġett ambizzjuż tal-akwadott li kien wassal l-ilma mill-inħawit għar-Rabat lejn il-Belt Valletta. Fid-disa ta' Jannar ukoll tal-1878 kien inkurunat il- Umberto I ta' l-Italja, bħala re ta' l-Italja. Da' għedda ma' ta' pressawx il-lum il-ġurnata. Għandu mustaċi oġi sa' pandra. Kif ukoll tal-lum fil-disa ta' Jannar. Bekti bal. Ġej, kompli.
1951 bħallum ukoll fid-9 ta' Jannar kien inawgurat il-bini tal-ġnus maquda fil-belt ta' New York l-Istati Uniti. Proset Mario. Għal kollox kif suppost niġogħol. Ejwa, ta' bej wieħed ieħor. Bej wieħed ieħor. Mario għax Mario huwa perfezzjonist fejn tidħol l-istorja. Ejja, bl-Ispanjol mhux perfezzjonist. L-Ispanjol diżastru ma fl-istorja ma merruħx. Mela. Għana minna u ftit ieħor għandna diversi logħob. Fosthom logħba li ħafna ma nagħmlu. Ftakru konna nagħmlu logħba trid tagħmel boċċa magħhom u kwi għaddua minn ma tiftakruha. Għan ħajdilkom x'għamlu ħammur dwar ftit momenti ta' rikram u minna u ftit ieħor. Naraw iġġaw għamlu logħba tal-boċċa. Nirakom l-ura l-ħat-taligni ningrazzaw l-main sponsors tana li huma Chef Choice Tool to Jewelry UL Furniture, Lourdes Opticians u Energizer Ultimate il-batterija uffiċjali ta' ħat-talig. U għana ddu mill-ewwel għall-logħba oħra. Il-logħba li konna nagħmlu sa insomma inna ftit ma nagħmluha, fej prattikament iż-żewġ timijiet ser ikollhom dan il-ballun li jridu jagħmluh hawnhekk u mingħajr ma jmissu bidejhom jgħadduh minn wieħed għal ieħor. U allura ħajibdew it-tim tal-Rumani peress li huma din jirpu xek bħalissa. Wait. X'noddi? Żomna, intom ġeralkom? Għana rada xej il-livell, no? Għandkom naqra ta' problema kbira, araw kif issolvu allura nibda mill-Rumani. Kif iħibbaw? Xibbaw naw titku. Le, dak, titwi. Ok, intom mela, all right, tistgħu tiġu biex tibgħu. Ġara, tarax, di fi għad babiex dil-loba. Ifim, li fijan għad babiex. Mela marriċ nila, mux ma glari, se? No, bai. Ġom, xara le gledi. Għaxin għan iżewe, ċin għarub sammur mismada. Għazif, irritini mismi għak, ja? Għanġla ħiħu patenzja. Ma jgħirit namila, u. Ma ħiħu patenzja. Jow, iġib l-tow, neġib tumi għajin l-tow, nemmi. Ej, irritini, għara, inti ma t-ixtamila, ġib. Ej, git tawni, ej, tawni. Ej, Anton, nil-għawel l-għawel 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 Ejja! Gledis, jina ma ftemx miegħek qabel biex ma ridux qudiem il-kamera. Owej għana qalaw, hi! Ifimni ma nasibx se ċedilek isma' minni ejja x'kollha wajd inti. Ħalli nix niġi jien għalik, ejja! Ġej. E għandu ċab ċipa ta' inkoraġġi! Pruvaw ifmu ja ħassa minn ġi. Okej, ejja la mhux issa! Gledis! Thank you very much. Okay. Just that on Gladys. Ara l-mikrofonu Gladys ma tmiex ċuffi. X'imkien kelli n-nuċċali. U x'imkien jiena kelli d-diċenza tiegħi wkoll ma tlifta' kollha issa. N-nuċċali hawnhekk hija. Ma tistax titfidna naqgħad dawn. X'li tfid dawn dik jonqos? Iġġi tarisek persifil! Ejja biex se tagħmilha int! Però ovvjament għandna l-koppja l-oħra li huma Ramon u Rosie tistgħu tagħmluha flimkien mhux hekk? Ej oħde Ramon u Rosie. Għandina qam iġ-ġilda mija wen? Imma wiesa ta'. X'ina rajtu jbusek, jekk minnu li ħelisa. U lex bisni bisni ejja. Ġara l-komentom it-tmin. Stifatni mal-art. Ma ma ġara xej, u għandek uċċa kollu ripstik ta' f'minni. X'l-ewwel darba. Mela, ma tibda inti Gladys, inti importanti li toħda minn Gladys. Min għandu x'im sorry, probably tiegħi mela. Min hemmhekk titmur, insomma, taf kif. Però mbagħad inti tittaddiha lil attenta. Attenta, Anton, għax tittaddiha lil Rosie. Marriċ! X'ma triċ bid-dilejja! Ġifieri l-ballun ħana mluħ ek? Eh, ek, minnar ma tmiż bidejk. Solt ma nagħmlux bil-ballun ta' okej. Mbagħad jien irid nagħmilha ma' dak. Le, kif jgħaddu daqshekk imbagħad. Ġifieri intom għandkom sa minuta u nofs. Mela rnot fin-nof. Però jekk taqaf xi ħin jew ieħor, ovvjament, għall-ballun titgħu ġabda mill-bidu. Mela ejja hi. Mela, issa. Imisa rusa. Ħatqata hawnhekk inti. Lesti għandkom jieħdu minn għandi witih ir-rosi. Eżatt. U jien x'nagħmel imbagħad. Omm kemm intu njoranta. Għalini glen sabna bid-dadija ġorasi. Ed issa nkunna nagħmel żgulek bżamm. Żomm sekonda, mela. Min għand gledi. Ifu naqra. Ara lek xare. Awwa! Ajde Ramon.
Kina x'namel bil-ballun mbagħad. Xej, kif jasal għandek u ma jaqax jispiċċaw tkun urbaħtu. Żommu. Żommu, tajjeb tista' żommu. Mela, ħaj bda inti Gladys. Nisa, għalli se kontu ġara fejda ħafja. Għax inkella ma' nisturi li ħafja twal minni xorta. Eżatt, ħanqod naħdejk. Dunajtina rajta. Tindaħax. Lessi, għandkom sa minuta u nofs u l-ħin tagħkom ser jitla minn issa tlaqna. Proset, proset, proset! Bidej kleb, patoċ, bizzu bidej! Patoċ, bidej, diktom il-bidu, il-bidu, l-għalix! Issa Gladys, proset, proset, proset! Bela. U jintom il-naxilkom tam 9 minuta u 6 sekondi u xek. Proset! U jintom il-naxilek t-rovina qmis bil-make-up kolla li għandhom. Proset ħafna! ċabċipa kbira lill-Anton! Grazzi! Grazzi! U allura jmiss is-salittin! Gladys! Gladys! Tasek! Sorry, nħobbu imma ħe. Iħu nħaffimna nħobbu. Grazie a tanti, please. Sexy abbej, tu għanej, jek, eh? Taftazilom, Gledi. Ara. Bid, nfarik taftazilom. Eh. Mela, il-ballun. Kollu ċodina. Mela, nissi dinkom tiġu kolla ħdejja. Donnom kuntenti ħafna l-irġil deċeduti. Il-ħaj għamlu din il-loba. Jidani li mux se jkolla problema xil ballun diġa tqiet u tqiet tajjeb. Ok, Gabriel. Manuel, all right? All right. Ciccio, jina, skużani, ma tanġi sa noqot ħdej, kila nix għandi problema kbira. Għabċi għagġib. Skużani, ħana ra kif ħajna xitkom tamlu din l-loba jentom tajjeb. Emmeli, ħan ibdew minnek. Okay, Midonia. Fej sejjer, oqo temmek. Sette studia na amen, neja. Għandkom sa minuta u nofsi, intom u kol. Zom, zom. Għandkom sa minuta u nofsi, nfakkarkom l-lumani għamlu għaf minuta u sitt sekondi. Tidu tamlu għaf in għazbix intom tirpulom. Lessi? Lessi? Jena għali, zgurħat għalleħem. Ma tagħax! Arre! Ma l-inqas kien ġentilhom u għallek. Tajjeb. Għax imbagħad jgħodu jgħidu li jiena mmajja. All right! Mela għandkom minuta u nofs u l-ħin tagħkom jitlaq minn issa tlaqna inti għandkom minuta u sitt sekondi. Ma nafx għalfejn taħfas għal hemm u law, eh ġifieri. Limitu għallura, ovvjament, kellhom ħafna ħin biex jippruvaw din il-logħba. Proset, ċabċipa kbira minn Deceduti. Kemm hi sabiħa Midonia, kemm hi sabiħa. X'inti tagħmel? X'inti tagħmel? If you break them, you pay them. X'inhi ġrija? X'inti tagħmel?